تسليم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائمية كم بركنت في وسط النساء مبيرك الفروت الجوفتياك جسم تسليم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائمية كم بركنت في وسط النساء مبيرك الفروت الجوفتياك جسم تسليم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائمية كم بركنت في وسط النساء مبيرك الفروت الجوفتياك جسم تسليم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائمية كم بركنت في وسط النساء مبيرك الفروت الجوفتياك جسم تسليم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائمية كنت في وسط النساء مبيرك الفروت الجوفتياك جسم سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المريمية كم بركنت في وسط النساء ومبيرك الفروت الجوفتياك جسم سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المريمية كم بركنت في وسط النساء ومبيرك الفروت الجوفتياك جسم سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المريمية كم بركنت في وسط النساء ومبيرك الفروت الجوفتياك جسم سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المريمية كم بركنت في وسط النساء ومبيرك الفروت الجوفتياك جسم سليم عليك ماريا بالجرازيا مملية المريمية كم بركنت في وسط النساء ومبيرك الفروت الجوفتياك جسم Gloria للمسير وللابن وللإسبيريتو سانتو. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik jismat tal-btana, dak li twilet għalina, u rrit ikun b'direm bħanna. U Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbeħ kollha, ħenna l-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tien misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija ma tiżur qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missiena. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġdid biz daħlisna mid-den jagħmel. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qaddisa Marja Umm Alla jitlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Gloria għaddik sa Marjom Malla itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna għalik jismat talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun direm bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-aħar ta' Betlem. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, uri l-inti jomna għalik jismat talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun b'direm bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misterju tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missiena. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Għaddik sa Marjom Malla jitlob għalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Għaddik sa Marjom Malla jitlob għalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Għaddik sa Marjom Malla jitlob għalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Għaddik sa Marjom Malla jitlob għalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Għaddik sa Marjom Malla jitlob għalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Għaddik sa Marjom Malla jitlob għalina mit-imbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Għaddisa Marja Alla jitlob għalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għaddisa Marja Alla jitlob għalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għaddisa Marja Alla jitlob għalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria għaddisa Marja Alla jitlob għalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna għalik ismat talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun b'dirhem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitta Marija u San Ġusepp sabu lil Ġesu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, uri l-inti jomna għalik ismat talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun b'dirhem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbeħ kollha, ħenna għal dawk li l-aktar jaħtieġu ħniena tiegħek. Slema għalik Sultana, ta' ħniena, ħajja ħelwa u ta' matana. Slema għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-torufnati u li teba. Lilek nitnedu aħna li nibku u nolfu f'dan għal-biet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-torufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġna Marija. Itlob għalina għaddisom Alla. Skont il-fema tal-Papa u tal-isfijiet tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murejmija, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. San Giuseppe ta' qalb safja. Għal bżonnijiet tal-missjonijiet u għat-kattej tal-vokazzjonijiet. Missiena li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu dejjem fil-paċi. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu dejjem fil-paċi. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu dejjem fil-paċi. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eterna Alla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu mqaddes Alla. Trinità mqadsa Alla wieħed. Imqadsa Marija. Imqadsa Omm Alla. Imqadsa xebba ta' ġbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-ħniena. Om tal-grazzja t'Alla. Om it-tama. Om iżjed safja. Om iżjed nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tistol imħabba. Om tal-aġeb. Om tal-parir it-tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kullu kaqal. Xebba li tistol kull qima. Xebba li tistol kull foħrija. Xebba kullu kseta. Xebba kullu ħniena. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-Qdusija. Tron tal-Erf. Bidu tal-Ferħtana. Amara tal-Ispiritu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tjeba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' lavorju. Dar ta' deb. Arka ta' rab tal-ġdida. Bieb ta' sema. Kewba ta' filgħodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midinbejn. Farax tal-migranti. Farax tal-imniktejn. Għajnuna tal-insara. Sultana tal-anġli. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apostli. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri. Sultana tal-verġni. Sultana tal-qaddisin kollha. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Sultana mtella s-sema. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Sultana tal-familja. Sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi jid-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi jid-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi jid-nubiet tad-dinja. Itlob għalina Qaddisa Omm Alla. Nitolbu Alla inti li jogħġbok issejjaħ f'dan il-post għaddejs li minnu semmajt il-leħen tiegħek ta' Ommok Marija lil Karmni Grima u l-Franġisk Portelli u li bl-interċessjoni tal-Verġni Marija imtella fis-sema minn dak iż-żmien bqajt ix-xerre ta' kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u tajba biex immexxijin mill-kmandamenti tiegħek li talbu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna b'qalbna kollha. Sakemm naslu li niġu għandek fis-sema. Bi Kristu Siedna.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu fl-imkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbierek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu, għall-benefatturi ħajjinu mejtin ta' dan is-santwarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejmija, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu dejjem fil-paċi. Kalmet il-mulej jiddum għal dejjem. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
Iċ-ċelebrant tal-qudiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-la u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Mux b'kombinazzjoni edinaw, imma bi grazzja. Il-Vanġelu ta' trasfigurazzjoni illum sejjenna biex il-qalb tagħna tinbidel. U tinbidel jiġifieri ma titfixkilx fil-momenti meta nkunu għattela fil-ħajja, meta jkollna d-diffikultajiet. Ejjew nisimgħu l-kelma ta' Ġesu f'dan it-tieni ħadd tar-Randan imqaddes li jgħidilna qumu u la tibżgħux. Dan hu ibni l-għażiż lilu isimgħu. Hu tiegħu narfu ħtijietna. Nistaqar l-Alla li jista' kollox li l-kombuti li jiena nibtħafna bil-sil, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt bil-jiedi, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Fil-ħdud tar-Randan il-glorja ma tingħadx. Qed nofru dil-qudies għall-intenzjonijiet tagħkom u biex nitolbu għall benefatturi ħajjin u mejtin, il-benefatturi ta' das-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Nitolbu. U Alla, inti tridna nisimgħu libnek l-għażiż, it-tmana bl-ikel tal-kelma tiegħek. Għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna u nitennew bil-glorja, id-dera tal-glorja tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, il-mulej qal lill-Abram: qum u itlaq minn artek, minn art welidek u minn dar missierek l-art li jien nurik. U jien nagħmlek ġens kbir. Imbirkek u nkabbarlek ismek u inti tkun barka. Jien imbirek lil min ibirkek u nisħed lil min jistħek. U jidbirku bik it-trubijiet kollha tal-art. U tala Abram kif kien qallu l-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr nilal. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Sewwa l-kelma tal-mulej.
kollox bil-fedeltà huwa jagħmel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara jnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħatkun Fuqna mulej it-tieba tiegħek. ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Ħatkun mulej. It-tieni qari meħud mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju, Għażiż. Aqsam miegħi id-tbatija għall-Evanġelju u għafdan fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa. Mhux għax qies l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja tgħidilna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu, imma deret issa permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna Kristu Ġesu illi qeret il-mewt u dawwa lil ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Fis-sħaba kollha dawl leħen il-missier instema' dan hu ibni l-Għażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom, qarim l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħamijaw lil Pietru l-Ġagbu l-ħuħ Ġwanni, tellaħħom fuq muntanja weħidhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx, il-biesu sar abjad bħad-dawl u derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u oħra għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawla għattithom. U minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: dan hu ibni l-Għażiż, isimgħu lilu. Id-dixxiepli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżewx. Huma refu għajnejhom u maraw lil ħadd ħlief il-Ġesu waħdu. Huma mneżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: tgħidu l-ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Din il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni fuq il-muntanja Tabor tingħata lilna fir-randan. Tafu għaliex? Għax dil-kelma li trid tqawwini meta jiena għaddej mill-prova, meta jiena għaddej mid-diffikultà u min minna ma jgħaddix. Anke biex ikun jista' jgħix il-ħajja tiegħu ta' bniedem. Immiktar u iktar meta dawn l-4 ijiem irrid insarrafhom
f'esperjenza ta' dixxiplu ta' Kristu. Jien irrid nimxi wara Kristu. U rran dan b'Ġesu fuq is-salib li qed isejħilna mill-ġdid jenni npoġġi d-diffikultajiet li għaddejja minnhom bħalissa. Kif għandi ngħixhom fid-dawl tal-fidi, ħammorru bil-mod. Il-Vanġelu tal-lum jgħidulu ta' trasfigurazzjoni. Il-wiċċ ta' Kristu qed jinbidel. Il-libsa l-bajda, id-dawl, miegħu tlieta, Pietru, Ġakbu u Ġwanni. Jagħmlu esperjenza mill-iktar sabiħa, imma mhux kollox wartu żgħar. Kieku jkollna naqraw il-Vanġelu fih kurżità, tgħiduli x'inhi dil-kurżità. Illi jibda hekk. 6 ijiem wara, mela x'ġara 6 ijiem qabel. Kurżità. 6 ijiem wara, 6 ijiem qabel. Ġesu jaffronta lil Pietru billi jgħidlu min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem. U dak il-ħin Ġesu jgħid kelma mill-iktar importanti. Bin il-bniedem. Attenti. Se jkun miċħud, mislub, tradut mill-qassisin il-kbar u l-kittiba. Joqtluh, imma mhux full stop, fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U allura din l-esperjenza ġejja meta huma xxukjati. Kif? Da se jgħaddi mid-tbatija? Da se joqtluh? Kif? Da se jitfnuh? Da mhux Alla? Da mhux il-Messija? Din l-esperjenza ħafna qrib tagħna, tgħiduli jien immur il-Knisja x'kellu jiġri hekk huwa t-tfal tiegħi. Jien ngħid ir-Rużarju devota ta' Pinu kelli nispiċċek fuq dal-wheelchair. Kemm nistgħu ngħidu hekk kelmiet illi lilna jpoġġuna f'din is-sitwazzjoni ta' trasfigurazzjoni. Imma din l-esperjenza qed issir biex dak li jkun jinduna illi s-salib mhux l-aħħar kelma, id-dwejja mhux l-aħħar kelma, il-problemi mhux l-aħħar kelma, il-mewt mhux l-aħħar kelma, id-dnub mhux ikbar minn Alla, ix-xitan l-infern mhux ikbar mill-imsallab. Attenti għax nitfixklu, U jieħu 3. X'kien jisimhom? Pietru, li mbagħad għamlu lider, Ġakbu Ġwanni, li rridu joqogħdu wieħed fuq il-lemin, wieħed fuq ix-xelluk. Mena, dawn mhux l-aqwa 3, Pietru ċaħdu. U l-oħrajn qegħdin b'tellieqa ma' sħabhom. U jieħu lilhom. Tafu għaliex? Għax se jkunu dawn l-istess 3 li hawn lil-lejl qabel ma bata fil-ġnien tal-Ġetsemani wiċċu se jarawh differenti. Araw wiċċu ma kontx tarfu. Illum huwa sabiħ fil-glorja, fit-trasfigurazzjoni. Imma rrid jgħidilhom imma rridu nerġgħu ninżlu. Għax fl-ort tal-Ġetsemani naraq l-araq tad-demm u niġi ngħidilkom ma stajtux tisru sija waħda miegħi u intom reqdin, intom ħallejtuni waħdi. Araw l-esperjenza ta' dik li ngħidula trasfigurazzjoni. Bidla, hawnhekk għandna l-bidla ta' żbuħija li tibqa' tiġi konfermata fil-Vanġelu, il-biesu sar abjad. U din il-libsa tfakkarna fil-ktib tal-Apokalissi fejn dak li huwa fl-esperjenza xieħ fil-omor kien libes libsa bajda b'ċinta tad-deb. Imma din il-libsa li tfakkarni fid-dinjità tiegħi. Tafx qallek il-qassis meta lilek għamduk jew ġibt il xi ħadd biex jitammet. Inti lbist il-Kristu. Din il-libsa hija s-sinjal tad-dinjità tiegħek u ngħatatilna libsa bajda. Inti għandek dinjità kemm se ndumu nafġu l-xulxin. Inti għandek dinjità kemm se tibqa' nieżla fil-ħama tad-dinja u qalbek ma ssibx paċi. Inti għandek dinjità u x'inhi d-dinjità li lil Alla nista' ngħidlu Abba, Papà.
inti tħobbni u tħobbni kif jien u tħobbna kif aħna. Mhux il-libsa biss. Deret is-sħaba. X'inhi s-sħaba? Is-sħaba kienet takkompanja lil poplu matul il-ġurnata biex tilqa' mir-raġġa qalila tax-xemx u matul il-lejl dik is-sħaba issir dawl biex il-poplu ma jaqax, ma jitfixkilx, jibqa' fit-triq biex jasal għall-art imwiegħda, issir dawl. U x'isir dawl jew jipproteġina mill-kefrija, jew mid-diffikultà, jew mid-dlam, jew mill-qtieħ il-qalb. Is-sema jinfetaħ. U jinstema' leħen. Issa jitkellem il-missier. Jekk għandek dubju quddiem diffikultà li l-mewt mhix l-aħħar kelma, li id-dnub mhux l-aħħar kelma, li x-xitan mhux ikbar mill-grazzja tiegħek, ħajitkellem is-sema, dan ibni l-għażiż. Li fih sabet il-milja, Mosè, il-liġi u l-profeti f'dawk li jgħalmu. Baqa' biss Ġesu fin-nofs biex jint qalbek timlija bih, isimgħu lilu. Attenti għax qed nitħawdu, ħanagħmilha fil-preżent, tħawwadna. Tfixkilna. Libna kollox ta' taħt fuq. Għax jien x'jgħidli Alla fuq is-sewwa. U iwa nagħmel ta' rasi, nagħmel li rrid, la ħankun l-ewwel u laqqas l-aħħar. Mhux hekk qed nirraġunaw. Fil-Knisja mod, anke jien bħala saċerdot, hemm barra mod ieħor. Alla jgħid mod, id-dinja taqleb kollox ta' taħt fuq. Araw x'sar mill-onestà. Araw x'sar min-nuqqas ta' paċi fid-dinja. Araw x'sar meta l-bniedem jaħseb li hu Alla u jaħseb li ħajimla qalbu b'dak li għandu, mentri iktar jiżvojta u jifxel lilu nnifsu meta jinduna bil-vojt kbir li jħalli meta jitlef lil Alla. U wasalna fl-aħħar tal-Vanġelu. Wiċċu sabiħ kemm hu sew li noqogħdu għaw Pietru tas-soltu dejjem hu. Ejjew nibnu 3 tinet. X'kienu dawn it-tinet? It-tinet li l-poplu ludi jaf li kien jagħmel biex ifakkar meta dar ma kellhomx, meta art ma kellhomx. U allura rridu jiftakru li issa se jkollna post fejn noqogħdu, se jkollna art, jiġifieri jien għandi skop għal fejn ngħix. Anki jekk mhux il-ħajja ta' hawnhekk mhix l-eternità, jien naf għal fejn qed ngħix, jien naf xi skop fiha ħajti, jien naf min ħalaqni, jien naf min ħafirli, jien naf min ħabni, jien naf min salvani, u allura nafu minn ġejjin. Għandna tama fejn sejrin. Bl-isfida kbira biex darran dan jien ninduna fejn aħna qegħdin. X'qed jgħidli Ġesu? U jibqa' Ġesu fin-nofs. U jmur ħabtilhom fuq spallejhom u jgħidilhom. Għax quddiem dik ix-xena waqgħu fl-art u ħakmet il-biża'. Meta jien niltaqa' mas-sewwa, meta jien niġi wiċċ b'wiċċ ma' Alla, intom ma tmorrux fuq il-mera, kulħadd għandu mera d-dar, ara t-tikmejx, ara, Allura dak li hemm ġo qalbi quddiem il-mera ta' Alla ma narax. X'in jien niltaqa' ma' Alla nibża jekk ma nkunx fil-verità? Nistħi jekk dak li għandi nistħi minnu jintellajtu fuq pedestal u l-virtu tfajtu taħt it-tapit. Madanakollu wiċċhom fl-art itappilhom fuq spallejhom, qumu. La tibżgħux. Il-kapitlu 9 issa ħaninżlu. Intom rajtu s-sabiħ u hemmhekk irridu naslu fil-glorja, fil-ġenna, ħanħejjilkom post, ħatgħaddu mis-salib, tgħaddu mit-tanel tal-kriżi, tgħaddu mill-mewt, tgħaddu mid-diffikultà. Intom tistgħu taqgħu għat-tentazzjoni li għandu x-xitan, imma tinsewx mis-salib għal qabar vojt,
għal-glorja, kif jurina hawnhekk il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu li tibqa' turina dak il-qabar vojt għax Kristu ħalla qabar vojt għax Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem u għalhekk ngħidu 3 Ave Marijiet il-qabar baqa' vojt għax l-imħabba ma tmutx, Allu mħabba u min jgħix ma' Kristu u jgħix fl-imħabba laqqasu ma jmut. Ejja nagħmlu kuraġġ ħbib tiegħi u nkomplu dil-mixja tar-Randan, napprofittaw spiritwalment, nisimgħu il-kelma talla, morru fil-parroċċi, isimgħu l-eżerċizzi. Għaw ħafna mezzi, ħafna modi, nitolbu anke il-meditazzjoni tal-Via Crucis. Fuq kollox, ejja nagħmlu l-karità, jekk il-sini jitwal minni, jekk il-sini jikmandani, jgħidilna l-Papa, ikkontrolla s-social media, ara x'messaġġ ta' bullying se tibgħat, tista' tfarrak familja, tista' tfarrak persuna. Dan huwa s-sawm modern. Dan huwa s-sawm modern, għajnejja jikmandawni, il-sini jikmandani, il-kurzità, qalbi mimlija bil-ejra, u qisu qatt ma jinkuntenta, qatt ma jinkuntent. X'qed tgħidli Ġesu? Prepara ruħek. Sabiħ huwa l-iskop ta' ħajjitna. Nafu l-motivazzjoni tan-nisrani, nafu fejn irid joħodna Ġesu, imma kif għadda hu qatt ngħaddi jien. Wiċċu trasfigurat sabiħ. Enni meta nara l-wiċċek sfigurat. U ma nkunx nista' narfek. Trasfigurat, sabiħ, imma ħanaraw sfigurat. Mhux f'dik l-istatwa tal-Kartapesta, imma fl-istorja tiegħek x'inti ġi tgħid, imma hawnhekk x'inhu jiġri. Imma lili, imma lilna, imma minkejja li ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl. Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn li wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'fomm il-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika apostolika. Nistaqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet. Kemmu sew li aħna qaw, fej 2 jew 3 miġbura f'ismi, Ġesu qiegħed f'nofsna, ejja Spiritu Qaddis, ejja Spiritu Santu, urina kif għandna nitolbu. L-ewwel talba tagħna tmur għall-Papa Ljun, għall-Isqof tagħna Anton. Ejjew nitolbu għal dawk is-saċerdoti reliġjużi u lajċi li bħalissa jkunu impenjati fil-predikazzjoni, fl-eżerċizzi imqazza tar-Randan. Nitolbu għal konfessuri, dawk li jisimgħuna, dawk li ħabbuna ma' Alla, partikolarment is-saċerdoti li jaħdmu f'dan is-santwarju. Tolbu għas-seminaristi, għal-vokazzjonijiet, għas-seminarju u għal-katekisti. Nitolbu, ismana. It-tielet gwerra dinija, ma nafx, Alla biss jaf. Ejja nitolbu biex ma nkomplux ingerfxu dil-kobba mħabla. Minnu responsabbli ta' kull azzjoni, kull deċiżjoni li jista' jkollha konsegwenzi mhux żgħar, xemm miżbaħ mill-paċi fil-familji
li għalija nitolbu, il-paċi fil-qlub, il-paċi f'art welidna u l-paċi fid-dinja kollha nitolbu. Ħafna nies bħalissa qegħdin jitolbu magħna mid-dar. Ma nistax ma nitlobx għalikom, partikolarment lilkom li jettulna friġlejn il-Madonna jitolbu għalina. Il-marit, hekk niftakar f'dik l-om li kienet qed titlob wild u l-bambin żejjina bid-don tal-ħajja ta' tarbija. Għal tant ommijiet li ġewaw, nies pellegrinaġġi, ħafna minnhom żgħażagħ. Illum ħadd importanti li fih jinkitbu l-ismijiet ta' dawk li se jitamdu mod uffiċjali fil-lejl qaddis tal-Eid. Il-medja qed titkellem minn 20,000 li ħajtamdu fl-Eid imqaddes. Dan ir-revival li hawn ta' ritorn lejn Kristu. Ejjew nitolbu għal katekumeni anke dawk li se jitamdu hawnhekk fis-santwarju fil-lejl qaddis tal-Eid. Fosthom wieħed adult li ġej mis-Sirja. Nitolbu, ismana, l-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Issa nitlobkom xi ħaġa. Aqbdu l-karti tal-kant, għandna l-animatur, l-organista, u ejjew f'da s-santwarju nkantaw, għax min ikanta jitlob doppjament. Tiegħek jien kolni kemm jien. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-vittma li se nofrulek mulej naddafna minn ħtijietna, tqaddisna fir-ruħ u l-ġisem tagħna biex aħna niċċelebraw kif jixraq lejl imqaddes bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Iż-żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej missier qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxiepli. Fuq l-għolja mqazza tat-Tabor urihom is-sebħ tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmina l-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni u l-mewt kif xedu il-liġi u l-profeti. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn rajh ibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom.
Ekku kol wara li klaħ l-kalċi. Reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Issa se nwieġbu salvana jint. Bil-wifqa, dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Santa Bernadette u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu nagħmlu l-qalb intennu t-talbu tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom sliem, nagħtikom sliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal dilik la tal-ħaruf mulej. Tqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment.
nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Ġesu, la tħallina qatt ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfer li Sinjur Alla. ġejt imsallab dur lejja mill-ġdid qalbek sobina
Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Għax b'salibek. Nitolbu. Bil-ħrara kollha inroddulek ħajr mulej għal din it-qarbina li għamilna, li bija minn dinja stess tatina sem mill-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Għal minn minnkom irid jibqa' fadlilna żewġ mumenti. Ħanejdu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna. Żgur li ħafna minnkom għandkom l-intenzjonijiet tagħkom min jitlob il-grazzja. Tolbu għal dawk li huma fil-bogħod, anke l-immigranti tagħna, u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. U għalhekk wara min ikun jixtieq tistgħu tidħlu flimkien miegħi ftit mumenti fil-kappella. Hemmhekk inkunu nistgħu nitolbu lill-Madonna u nagħlqu mbagħad ikun hawn il-Via Sagra. Intom ħerġin hemm wara hemm littra li nikdbu mis-santwarju kull ġimgħa. Did-darba ħajjitna pellegrinaġġ. U allura hemm is-sens tal-pellegrinaġġ fi żmien tar-Randan, għada ikollna pellegrinaġġ għal fuq l-olja ta' Ammar. Flimkien mar-rettur nitilgħu fit-3:30 min jixtieq jiġi. Għal dawk li ma jistgħux jitilgħu hawnhekk fis-santwarju jkun hawn il-Via Sagra fl-4:30 hawnhekk fis-santwarju. Imbagħad fis-6:30 il-Lezzjo Divina. Fit-13 ta' Marzu, jekk Alla jrid ikun il-ġimgħa, se nagħmlu l-pellegrinaġġ mis-santwarju ta' Pinu għar-Redentur tal-Isla. Il-programm u l-booking dejjem mis-sagristija meta jkun hemm il-ħanut tas-souvenirs miftuħ. Nitolbu ħafna għal xulxejn. Intom li qegħdin hawn u anke intom li qed issegwuna. Jiena naf kemm tgħidulna biex nitolbu, imma ejja f'dan il-mument nitolbu anke għal xulxejn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija il-mulej miegħek. Imperkinti fost il-nisa u l-birek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija il-mulej miegħek. Imperkinti fost il-nisa u l-birek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija il-mulej miegħek. Imperkinti fost il-nisa u l-birek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Nselmula flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.